Dwall, artisti internazzjonali, mużika, teatru, kultura, arti u ikel. Dawn huma ftit mill-affarijiet li l-pubbliku ser ikun jista' jesperjenza fit-13 edizzjoni tan-Notte Bjanka 2018. Avveniment li jista' jinsab bissjum il-bogħod u li mistenni jdawwal u jimla l-Belt Valletta bosta attivitajiet matul il-lejl kollu. F'konferenza tal-aħbarijiet id-direttur artistiku tan-Notte Bjanka Sean Buħaġar tkellem dwar bosta miżuri li se jittieħdu s-sib filgħaxija biex il-pubbliku jgawdi l-ispettaklu li se jittella b'inqas inkonvenjenza. Il-ferriż nagħmluhom inħeġġu l-operatur biex jibqa' sejjer sat-tard. Il-lift se jibqa' sejjer tat-tard, allura kien tiġejt bil-ferri, ħassib il-lift għadu qed jaħdem. Tal-linja tibqa' sejra sa sija u nosta filgħodu, il-park and ride jibqa' tard. Ġbiem ħafna miżuri x'wieħed jista' jistudja. Ovvjament dak li jkun jagħżel l-aħjar jiena li nħeġġeġ in-nies li jippreparaw ftit qabel. Is-Sur Buħaġar qal li jinsab fiduċċjuż li l-edizzjoni ta' din is-sena se tkun l-ikbar waħda li qatt tellet. Notte Bjanka għalija saret parti mis-sena, kienet saret parti mis-sena tiegħi, niddeskrivija bħala sajf fejn ikolli ħafna x'nagħmel li ċajta parti. Però Notte Bjanka naħseb li huwa festival maħbub ħafna mill-poplu Malti u Għawċi u għalhekk nispera li din is-sena fejn il-Belt Kapitali hija il-Belt Kapitali tal-Kultura vera nkunu tajna l-aqwa Notte Bjanka ta' dejjem. In-Notte Bjanka ser tkun qed issir għada fil-għaxija u l-pubbliku jista' jara l-programm tal-attivitajiet fuq is-sit lejlemdawwal.org.